Il-Professur Edward Mallija, iċ-Chairperson tal-Friends of the Earth, fisser bħala pożittiva il-ġlieda li qed jagħmel pajjiżna kontra t-tibdil fil-klima. Dan intqal waqt li kien fuq programm fuq l-Istazzjon Nazzjonali wara li għat-tieni sena konsekuttiva Malta żammet posta mal-aktar pajjiżi li qegħdin jiġġieldu t-tibdil fil-klima. Dan ħareġ minn indiċi annwali ippubblikati minn German Watch li jagħmel monitoraġġ tal-miżuri li din jieħdu 60 pajjiż madwar id-dinja u l-Unjoni Ewropea biex innaqsu l-effetti tat-tibdil fil-klima. F'dan ir-rapport ħareġ kif pajjiżna għandu prestazzjoni tajba fit-tnaqqis tal-emissjonijiet u anke fl-użu tal-enerġija. Il-Professur Mallija li ħaħsib ir-rapport tal-Malta spjega li pajjiżna għamel pass il quddiem fejn fl-aħħar 7 snin kważi naqas għal kollox il-kubrit li kien joħroġ miċ-ċmieni tal-power stations tal-Marsaw ta' Dellemara meta kien jinħaraq il-heavy fuel oil li huwa fost l-ar xorta ta' fuels. Għamilna ċerti passi l-qudiem fosthom illi libna għal-ġenerazzjoni tagħna to natural gas minn heavy fuel oil, etc. Dika, ovvjament li nsetajdu pass lura. Waqt il-programm, il-professur semma wkoll l-isfidi li għandu pajjiżna, fosthom il-bidla l-vetturi li jaħdmu bl-elettriku. Bħalissa s-suġġett tat-tibdil fil-klima jinsab fuq net tal-aġenda fil-kuntest tal-konferenza tal-COP26 fi Glasgow. Il-professur Mallija tkellem ukoll fuq il-miri ta' tnaqqis ta' gassijiet li kienu ġew stabbiliti f'Pariġi 6 snin ilu li talab lil pajjiżi biex sa tmien l-2022 jirrevedu u jsaħħu l-għanijiet għat tnaqqis tal-emissjoni tal-karbonju f'konformità mal-ambizzjoni li jiġi limitat it-tibdil fil-klima għal ferm taħt iż-2 gradi Celsius u idealment jiġi 1.5 gradi Celsius sa 2030 skont id-dokument. Li qed tgħid ix-xjenza issa at the end, actually it was saying it at the beginning of Glasgow, mhux at the end, hija li 1.5 Celsius, 1.5 Celsius is really the edge. Jekk se niċċedu dik up to 2.5, nitlu fi. Il-professur tkellem ukoll kif il-pajjiżi qablu sabiex jinaqsu b'mod gradwali l-użu tal-faham, fuel meqjus bħal iktar wieħed li kkawża tniġġis li affettwa t-tibdil fil-klima. Meta indirizza din il-konferenza tal-ġnus Magħquda, il-Prim Ministru Malti Robert Abela spjega li Malta hija disposta li tajn gżejjer żgħar oħra biex jelbu l-isfidi li qed iġib magħhom it-tibdil fil-klima.